Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes, UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li bħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum fl-ordni tagħna tal-predikaturi nagħmlu t-tifkira tal-Beatu Ġordan ta' Sassolja, it-tieni Maġistru Ġenerali wara Missierna San Dominku. Dana ir-reliġjuż qaddis fil-bidu tal-ordni ħadem ħafna biex jiġbed vokazzjonijiet lejn l-ordni u rnexxielu. Għalhekk nitolbu lil Mulej biex isejjaħ żgħażagħ ħalli jħadnu l-ħajja reliġjuża u saċerdotali. Nitolbu l-maħfra t'Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Fit-tjubitek Mulej, ħares dejjem il-familja tiegħek u kun inti l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax hi m'għandix ta' moħħra ħlief il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Ġenesi. Il-Mulej Alla qal, mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu, ħanamillu għajnuna totta lih. U l-Mulej Alla sawwar mill-art annimali selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u ġibhom quddiem il-bniedem biex jara xi jsemmihom. U skont ma jkun il-bniedem semma lil kull ħlieqa ħajja, dak ikun isimha. U l-bniedem ta' isem lil kull bima u l-kull tajra tal-ajru u l-kull annimal selvaġġ, imma l-bniedem ma stabet ebda għajnuna totta lih. U l-Mulej Alla tefa' nasa tqila fuq il-bniedem u dan raqat. U ħadlu waħda minn kustiljieħ u floka mlieħ bil-laħam. U l-Mulej Alla sawwar il-kustilja li kien ħam il-bniedem f'mara u ġiba lill-bniedem. Imbagħad il-bniedem qal, din id-darba din hija għadma minn għadmi u laħam minn laħmi. Għalhekk tissejjaħ mara għax mir-raġel ittieħdet hi. Għalhekk ir-raġel iħalli lill-missieru u lill-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru ġisem wieħed.
U tnej kienu gwerja, ir-raġel u martu, u ma kinux jistħu minn xulxin. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Jieni kull min jibża mill-mulej flimkien, jieni kull min jibża mill-mulej. Jieni kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, jieni jint u risqek tajjeb flimkien, jieni kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għamila fl-irkejjen ta' darek, u lidek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek flimkien, jieni kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbirek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion, jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha flimkien, jieni kull min jibża mill-mulej. Ilqgħu bil-ħlewwa l-kelma ħawla fikom li tista' ssalvalkom ruħkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Ġesu mar fl-inħawi tal-belt ta' Tir. Daħal joqgħod f'dar u rid li ħadd ma jsir jaf. Iżda ma setax ikun li jinħeba. Għax malajr semet bih waħda mara li kellha lil binta maħkuma minn spirtu ħażin. U marret tinxteħed f'riġlejh. Issa din il-mara kienet Griega, Sirofeniċja minn nisel tagħha. Bdiet mela titolbu biex ikeċċi x-xitan minn ġo binta. U qalilha: l-ewwel ħajjiġbaw l-uliet, għax mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-uliet u tixħtu lill-ġriewi. Iżda hi weġbitu u qaltlu: ekku mulej. Imma taħt il-mejda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak mill-ħobs tat-tfal. Imbagħad qalilha: għal din il-kelma li għad tmur, ix-xitan ħareġ minn bintek. U x'kien marret id-dar sabet it-tifla minduda u li x-xitan kien ħareġ minnha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn drubietna. Immaġinaw li tkun imsiefer mal-familja tiegħek għal-vakanzi u tidħlu tieħdu kafè. U waqt li qed iservukom tisma' lil wieħed minn waiters minn taħt l-sien minn għalih mhux qed jinstema' jgħid dawn klieb insara. X'tagħmel kieku? Jew taqbad u titlaq għaliex tajt jien hawnhekk mhux milquh u dan qed jinsultani. Jew kellha biex ma taqlax inkwiet tibqem imma żgur li lejn dak l-istabbiliment ma tersaqx iktar. Fil-Vanġelu tal-lum kien sa jiġri xi ħaġa l-istess. Għaliex dawk li ma kinux Lut u liet il-patt ma' Alla kienu jissejħu klieb pagani. Titlu offensiv, dispreġġattiv. Għalhekk Ġesu għalilha meta dik il-mara
li ma kienieċ Ludija imma Griega, Siro Feniċja. Meta talbitu biex ifejqilha lill-binta għax kienet maħkuma mix-xitan, għalilha mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-ulied u tixħtu lill-ġriewi, lill-klieb. Ġesu rid joffendiha, Alla ħares. X'rid jagħmel Ġesu? Ġesu irid jgħidilha, isma' jiena konxju mid-distinzjoni li teżisti bejn il-Lut u l-pagani u konxju li l-Lut u li il-Patt jaħsbu li huma nies privileġġjati għall-iżvantaġġ ta' dawk li mhumiex Lut. Imma jien li bent Alla ġejt fid-dinja għal kulħadd biex insalva il-bnedmin kollha. U napprezza li inti għalkemm m'intix Ludija ġejt bil-fidi, għax kieku ma kellekx fidi fija ma kontx tiġi, ġejt bil-fidi titlobni infejjaqlek lil bintek. U biex nurik li Alla ma jħares lejlu ċuħ, ma jagħmilx distinzjonijiet, jistma' l-kulħadd l-istess, indipendent mill-kulur tal-ġilda, mir-razza, mir-reliġjon, mis-sess, mill-ġeneru, mill-politika, indipendentement minn kollox. Għal Alla kulħadd l-istess, għax il-bnedmin kollha wliedu. U Alla jaraf id-dinjità ta' kull persuna magħna, indipendentement min hi dik il-persuna. U biex nurik dan, mur, bintek fieqet. U dik il-mara jgħidilna l-Vanġelu marret id-dar, sabet it-tifla minduda u x-xitan kien ħareġ minnha. Dan huwa Vanġelu illi jeżalta u jfakkarna fid-dmir li aħna għandna li nħarsu id-dinjità ta' kull persuna umana li hawn fid-dinja. Għax id-dinjità hija rigal t'Alla li l-kull ħlejqa tiegħu, li l-kull minnu maħluq minnu u mifdi minn Ġesu Kristu. U jridna nirrikonoxxu id-dinjità ta' xulxin u nirrispettaw id-dinjità ta' xulxin. Il-Papa jumejn ilu 3 ijiem fl-10 ta' Frar ħareġ ittra fuq din it-tema tad-dinjità. Ħariġ għax kien hemm bżonn joħroġha din l-ittra u bata lill-isfqijiet Amerikani. Għaliex? Għax bħalissa l-Amerika hemm politika ta' deportazzjoni tal-massa. Xi tfisser? Jiġifieri dawk li mhumiex ċittadini Amerikani jiġu immedjatament imkeċċija mill-pajjiż. Il-Papa ħass illi għalkemm din l-miżura tista' tkun legalment korretta għax iċ-ċittadini għandhom id-dritt joqogħdu f'pajjiżhom, umanament hija inġustizzja kbira. Għaliex dina il-miżura hekk tempestiva ta' malajr f'daqqa naraw minnu ċittadin u nżommuh mhux ċittadin nibatuh.
u ħajkun hemm mesodu ta' nies ħerġin mill-Amerika għaliex mhumiex ċittadini Amerikani u qegħdin hemmhekk illegalment wara li forsi kienu ilhom snin hemmhekk jaħdmu u jikkontribwixxu anki għal ġid tal-pajjiż. Il-Papa spjega li dawna ma marrux hemm b'kapriċċ għax kulħadd il-pajjiżu jħobb, imma marru hemm għax kellhom bżonn jew biex jaħarbu il-mewt, jew biex jaħarbu l-inġustizzji, jew inkella li għandhom dritt biex jgħixu ħajja deċenti għax pajjiżhom tantu fqir li ma jistgħux jgħixu ħajja deċenti fih. U allura lil dawn in-nies aħna m'għandniex ngħinuhom. Għandna nkeċċuhom. U l-Papa qed jgħid lill-isfqijiet fakru lill-insara Amerikani għax l-insara Amerikani fil-kampanji elettorali tal-President ħarġu bil-posters xi wħud minnhom mass deportation, jiġifieri inkeċċuhom. U l-insar qed jgħid le. Minu nisrani ma jistax jaqbel ma' din il-politika għalkemm hu jirrikonoxxi illi jrid ikun hemm regola dwar min jidħol fil-pajjiż u kif jidħol fil-pajjiż irrikonoxxi u jgħidha. Imma ma tistax taqbad u tkeċċi il-kulħadd f'daqqa għax din sa ġġib ħafna u ħafna dbatija lil ħafna u ħafna nies. Allura qed jgħidilhom għajdulhom lill-insara bilx din il-politika ma jappoġġjawiex. Għajdulhom lill-insara illi ikunu bħal dak is-Sammaritan it-tajjeb, San George Preka jgħidlu Sammaritan ħanin, li għalkemm dak li waqa' vittma tal-ħallelin kien ludi, ma ħax iħares lejn id-differenza u d-distinzjoni, imma għenu. U l-imħabba li għallimna Sidna Ġesu Kristu hija mħabba li ma tagħmilx distinzjonijiet. Ma hijiex imħabba esklusiva lil dan naċċettah u ngħinu lil dak ma naċċettahx u nwarbu. Imma mħabba inklusiva, jiġifieri li tiġbor lil kulħadd u tgħin lil kulħadd. Dan il-Vanġelu qed jgħidilna biex kif għamel Ġesu ma' dik il-mara li ma kienitx ludija, aħna nagħmlu l-istess ma' dawk li huma differenti minna. Anke f'pajjiżna, għax pajjiżna għandna ħafna nies illi mhumiex Maltin. Nagħmlu l-istess, inħobbu lil kulħadd u ngħinu lil kulħadd biex inkunu xhieda tal-imħabba t'Alla u biex aħna nippromuovu, inħarsu id-dinjità ta' kull persuna umana kif irid Alla. Ejjew nitolbu għall-Knisja biex il-Knisja tkun komunità li tiġbor fiha lil kulħadd u fejn l-insara iqisu l-xulxin aħwa u jgħinu lil xulxin nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk il-migranti illi ikollhom iħallu pajjiżhom kontra qalbhom biex ifittxu futur aħjar. Ħalli dawn isibu il-min jilqahom u jgħinhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-insara, għalina li ngħixu f'pajjiż fejn ma jonqosna xejn biex inwieġbu għal bżonnijiet ta' dawk li jiġu fostna u jfittxu l-għajnuna u nieqfu magħhom mill-aħjar li nistgħu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk illi sfaw vittma tal-migrazzjoni, li mietu fit-triq, mietu fid-deżert waqt li qed jippruvaw ifittxu pajjiż
li jilqaħħom mietu marqa fil-baħar biex il-mulej lil dawn jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana mulej. Nitolbuk mulej. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna, intajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. B'fidi ħajja nistqarru il-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli infaħruk minn qalbna ntennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħaj l-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek u li naqduk fis-servizz saċerdotali. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph u s-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna li nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Għaruf Talla li tneħħi l-nubit tad-dinja ħenna lina. Għaruf Talla li tneħħi l-nubit tad-dinja ħenna lina. Għaruf Talla li tneħħi l-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ma ninferet minnek. Dan hu il-ħaruf Talla, Ġesu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jien aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu iħarsuna għal ħajja ta' dejjem.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. O Alla, inti ridna nieħdu sehem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sita. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin lejh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għall-proxmu,
u tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħnina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik smat talb tagħna, Ġesu li twilet arina, u li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna minn l-nar tal-infern, u l-ġella rerwih kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nimmeditaw il-misteri tad-dawl. L-ewwel, Sidna Ġesu Kristu jitammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif fis-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-dini. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija Slim tal-mewtana. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kismat talbtana Ġesu li twilet arina u tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. It-tieni misterju. Sidna Ġesu Kristu wera ruħu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif fis-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liber u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infer u l-ġenna l-erweħ kollha minn il-dawk li l-aktar jenħtieġu l-ħnina tijak. It-tielet misteru. Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejja għall-indima. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek ikolli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u tikun bniedem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tija. Ir-raba misteru. Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apposti fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlop għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru. Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, is-sagrament tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema jekk da fl-ard. Obża ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn li dak l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Slima għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa tama tagħna. Slima għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfu f'dan il-witta dmu. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. U urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġini Marija.
għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli dirtint kif is-sema jekda fl-ard. وبزتا كل يوم أتينا اللوم أفرنا ذنوبيتنا فالما نفر منه خطيئة لينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهر الإسلام الديني آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أمّا تلقالينا متنبين السو في السيات الموتانا Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كمل بدو السو ديم يبقى ديم تديم آمين. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem الدو تديم يدي لله jistrieħu fil-paċi. آمين. Mulej ħniena. مولاي هنينا Kristu ħniena. كريستو هنينا Mulej ħniena. مولاي هنينا Kristu smana. كريستوس معنا Kristu l-qattal btana. كريستو القتل بتاعنا Missier eternalla. هنا لينا Iben Alla li fdejt id-dinja. هنا لينا Spiritu qaddis Alla. هنا لينا Trinita qaddisa Alla wieħed. هنا لينا Imqazza Marija. اطلب علينا Imqazza Alla. اطلب علينا Imqazza xebba ta' xbejbiet. اطلب علينا Om ta' Kristu. اطلب علينا Om il-Knisja. اطلب علينا Om tal-ħniena. اطلب علينا Om tal-grazzja talla. اطلب علينا Om muxebba. اطلب علينا Om mittama. اطلب Om علينا li żjed safja. اطلب Om علينا li żjed nadifa. اطلب علينا Om bla teba. اطلب Om علينا li tistħoq l-imħabba. اطلب علينا Om tal-aġeb. اطلب علينا Om tal-parir tajjeb. اطلب علينا Om ta' min ħalaqna. اطلب علينا Om ta' min salvana. اطلب علينا Xebba kollu kaqal. اطلب علينا Xebba li tistħoq kull qima. اطلب علينا Xebba li tistħoq kull foħrija. اطلب علينا Xebba kollok seta. اطلب علينا Xebba kollok ħniena. اطلب علينا Xebba dejjem marbuta malla. اطلب علينا Mera tal-qdusija. اطلب علينا Tron tal-erf. اطلب علينا Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا Amara tal-Ispirtu Santu. اطلب علينا Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا Amara ta' kull tiba. اطلب علينا Warda mistika. اطلب علينا Torri ta' David. اطلب علينا Torri ta' Lavorju. اطلب علينا Dar ta' Deb. اطلب علينا Arka tar-rab tal-ġdida. اطلب علينا Bib tas-sema. اطلب علينا Tewba ta' filgħodu. اطلب علينا Saħħa tal-morda. اطلب علينا Ken tal-imbidimbin. اطلب علينا Faraġ tal-migranti. اطلب علينا Faraġ tal-imniktin. اطلب علينا Għajnuna tal-insara. اطلب علينا Sultana tal-anġli. اطلب علينا Sultana tal-patriarki. اطلب علينا Sultana tal-profeti. اطلب علينا Sultana tal-apostli. اطلب علينا Sultana tal-martri. اطلب علينا Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا Sultana tal-verġini. اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا Sultana mtella s-sema. اطلب علينا Sultana mnisla mingħajr l-ewwel tema. اطلب علينا Sultana tar-Rożarju mqaddes. اطلب علينا Sultana tal-familja. اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. أفرنا نطلبك مولاي Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبك مولاي Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. هنا لينا Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħaq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-inferri x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-talfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għallanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا San Turroccu, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Deodata Bisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لنا
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċissjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.